nies kollha trawni jiselmuli kull jum saqajja id-dajfu illum bil-kemm għadni noħroġ magħluqa hawn ġew u li tkelli 10 din l-għadba nsew minn wara l-ħasira bħal ruħ qed nistenna hawn waħdi f'dil ħajja bejn infern u ġenna insebbet għajnejja kuruna fl-idejn kull post għandha storja Wiċċi mkemmex imnaqqax biżmien qed jixed l-istejjer li nafijin bħat-tibjiet imqaxxar li hawn mal-ħitan fil-vojt tal-irkejjen fil-vojt tat-tindar nistenna u nittama li jsibu ftit ħin